B'investiment ta' 40 miljun euro l-Gvern se jkun qed isaħħaħ is-servizz pubbliku billi jtejjeb is-sistemi tat-teknoloġija tal-informatika. Dan permezz tal-proġett Converge li parti minnu huwa ffinanzjat minn fondi Ewropej. Waqt li kien qiegħed iżur iċ-ċentru tal-Mita, il-Prim Ministru Joseph Muscat osserva mill-qrib kif taħdem is-sistema, il-bidla fl-aħħar snin u kien spjegat kif sfida ewlenija hi biex issib persuni biex bħiliet jaħdmu f'dan il-qasam, anke jekk isir mezz biex jingħataw l-ogħla kwalitajiet tax-xogħol. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita Tony Sultana spjega li lan tal-proġett hu li jipprovdi servizzi elettroniċi ġodda filwaqt li jiżgura li s-sistemi tal-informatika tal-Gvern joperaw aħjar f'qafas ta' gvern wieħed. Fil-fatt, 9 miljun euro se jkunu investiti f'e-health li żżid l-effiċjenza u s-sostenibilità fis-Sistema Nazzjonali tal-Kura tas-Saħħa, 12 miljun euro fl-operat finanzjarju tal-Gvern, 10 miljun euro fid-dwana, turiżmu, ġustizzja u negozji u 10 miljun euro għal biniet infrastruttura ta' teknoloġija tal-informatika. Il-Ministru għall-Ekonomija Diġitali Manuel Mallija stqar li hu kburi li pajjiżna rnexxielu jikseb fondi li se jwasslu għal bidla fis-servizzi elettroniċi pubbliċi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch irrimarka l-ħidma li saret biex dan il-Gvern irrali jassorbi l-100% tal-Fondi Ewropej u fost dawk assorbiti hemm l-avvanz fl-informatika. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrimarka li dan hu l-akbar investiment fil-qasam tal-informatika. Irrimarka li fl-aħħar 4 snin b'investiment ta' aktar minn 200 miljun euro sar titjib għas-sistemi tal-ICT tal-Gvern. Sostna l-importanza li l-avvanz fl-informatika irid jibqa' għaddej fl-istess waqt li jkun assigurat il-protezzjoni assoluta tal-informazzjoni tkun protetta.